Tnediet it-tielet edizzjoni ta' strinacrowdfunding.mt li kull sena sservi ta' vejkolu ieħor biex jinġabru fondi tant meħtieġa mill-Community Chest Fund. Din il-pjattaforma diġitali twaqfet 3 snin ilu biex tiġbor fondi li jgħinu lill-istrina, ġurnata mimlija divertiment fuq it-televiżjoni li tgħin biex jinġabru fondi għal din il-Fondazzjoni Filantropika tal-President ta' Malta. Fl-edizzjoni ta' din is-sena se jieħdu sehem 15 il-kumpanija u entità li volontarjament għażlu li jkunu parti minn din l-inizjattiva online u mpenjaw ruhom li jiġbru dik ix-xi ħaġa żgħira mingħand kull klijent u mbagħad jgħaddu għall-Community Chest Fund waqt l-istrina fis-26 ta' Diċembru. Fost l-inizjattivi li se jittieħdu il-kumpanija BCRS se toffri ċans lil min se jirritorna l-kontenituri tax-xorb fi 300 reverse vending machine li se jiġu introdotti f'pajjiżna fl-14 ta' Novembru biex id-depożitu ta' 10 ċenteżmi fuq kull kontenitur jgħaddih lill-Community Chest Fund. Min-naħa tiegħu Leading Leisure Group se jħeġġeġ lill-klijenti li jżuru l-istabbilimenti tad-divertiment tiegħu biex fil-perjodu tal-festi jagħti donazzjoni żgħira lil min ikun għaddej minn żminijiet diffiċli. Il-President ta' Malta, George Vella, qal li l-Community Chest Fund tirċievi talbiet kontinwi għall-għajnuna tul is-sena kollha. Qal li jieħu gost li jara entitajiet differenti jingħaqdu sabiex jikkontribwixxu. Nieħu gost nara l-għaqda u nara l-ammont ta' nies across all sectors of society tajjeb li jiġu l-qudiem u jikkontribwixxu. U dan huwa xi ħaġa li dejjem nimpressjonaw ruħna bih kull meta naslu għall-istrina.